Il-ġlied bejn il-fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista jinsab f'kull livell. Il-fera taż-żgħażagħ tal-fazzjoni tal-kap Adrian Delija, Team Start PN, issa fettilla tipprova tissieħeb fil-Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ. Din il-mossa ġiet meqjusa minn bosta bħala waħda ta' pika u li tisfida lil fera taż-żgħażagħ l-oħra li għandu l-Partit Nazzjonalista, il-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista. L-MZPN meqjusa bħala bejta tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil ilu parti mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ u issa sab lill-fera tal-fazzjoni Delija tipprova tidħol fl-għalqa. Kienet stqarrija tal-Partit Nazzjonalista stess li kkonfermat l-intenzjonijiet tal-fera ta' Delija, Team Start PN. Fil-fatt, l-eżekuttiv ta' Team Start PN iltaqa' mal-eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ u hemm saret anki talba formali għas-sħubija. Huwa sigrit magħruf li l-MZPN ma jarax għajn majn ma' tmexxija tal-kap Adrian Delija. Il-biċċa l-kbira tal-membri tal-MZPN huma kollha mal-fazzjoni ta' Simon Busuttil u jemmnu li Delija m'għandux jibqa' jmexxi lill-partit u anke sfidawh biex jirreżenja. Iż-żewġ ferat taż-żgħażagħ fl-istess partit ukoll spiċċaw jitajru jiġġieldu fil-beraħ. Fil-fatt, il-Viċi President tal-MZPN, Nikki Azzopardi, kien għajjar bħala handback lill-President ta' Team Start, Thomas De Martino. De Martino mbagħad kien wieġbu sejjaħ lil Azzopardi bħala keychain, b'tal-aħħar ma jqajru lura u sejjaħlu kaboċċa. Fl-aħħar Kunsill Ġenerali, iż-żewġ ferat ingħataw siġġu fuq l-ogħla mejda bil-kap f'nofshom f'tentattiv li jidher li qed issir rikonċiljazzjoni. Iżda din l-aħħar mossa ta' Team Start PN qed tkompli żżid fid-doża ta' pika u ġlied li hemm bejn iż-żewġ ferat u li hija riflessjoni ta' partit maqsum u mifrut u li donnu l-ġlied sar ir-regola tal-ġurnata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.